24 ta' Mejju l-Imqazza Verġni Marija Għajnuna tal-Insara. Kien il-Papa Dominikan San Piju V li żied it-titlu ta' Għajnuna tal-Insara fil-Latanija tal-Madonna wara r-rebħa kbira tal-Insara fuq it-Torok fil-Battalja ta' Lepanto fis-7 ta' Ottubru 1572. U kien mbagħad il-Papa Benedittin Piju VII li waqqaf il-festa liturġika tagħha fl-1815 meta rritorna Ruma minn Franza fejn kien priġunier ta' Napoleon. U kien fl-aħħar nett San Ġwan Bosco li xerret kemm felaħ id-devozzjoni lejn Marija taħt dan it-titlu u ħatara patruna tal-patrijiet u tas-sorijiet Salesjani. Waqfilha Bażilika mill-Isbaħ f'Turin fejn jinsab il-ġisem tiegħu kif ukoll dawk ta' Santa Maria Dominika Mazzarello u San Domenico Savio. Marija Awżiljatriċi hija l-patruna prinċipali tal-Awstralja u ta' New Zealand fejn kienu il-patrijiet maristiċi li bħala missjonarji bikrin f'dawn l-artijiet xerdu din id-devozzjoni. Fl-1844 għażluha bħala il-patruna taż-żewġ pajjiżi, għażla li ġiet ikkonfermata mill-Papa Benedittu XV fi 17 ta' Lulju tas-sena 1916. F'Taslima, il-Kappella tas-Salesjani hija dedikata lil Marija Għajnuna tal-Insara. Fl-24 ta' Mejju ukoll diversi ordnijiet ifakkru lil Madonna taħt xi titlu tal-Madonna li tiegħu huma devoti. Hekk pereżempju il-Ġiżwiti bħallum ifakkru lil Madonna tat-Triq li lejha tant kien devot il-fundatur tagħhom Sant'Injazlu ta' Jollola. Il-Kappella tal-Ġiżwiti fin-Naxxar hija proprju iddedikata lil Madonna tat-Triq. Dawn li ġejjin huma siltiet mill-eżortazzjoni Appostolika Marialis Cultus tal-Qudusija tiegħu Pawlus VI dwar il-valur teoloġiku u pastorali tal-qima lejn il-Verġni Marija. Il-qima tal-Knisja lejn il-Verġni Marija hija punt importanti tal-qima nisranija. L-għajnuna tagħha li qibla waqfien u kollha frott u għalkemm intella fis-sema hija mill-aktar qrib għall-insara li jitolbuha kif ukoll lejn dawk li ma jagħtux każ li huma ulieda. Il-Knisja taf li anki l-qima lejn il-Verġni Mbierka wara l-qima lejn il-Feddej Divin u flimkien magħha tagħti bosta frott pastorali u tibni qawwa li ġġeddet il-ħajja nisranija. Il-missjoni ta' tal-Verġni ħeġġet lill-poplu ta' Alla biex idur lejha b'tama ta' wlied għax hija dejjem lesta biex tisimgħu bożża ta' u bgħinuna li tħalli l-frott. Il-poplu t'Alla dara isejħilha għal faraġġ tal-imniktin, saħħa tal-morda, kien tal-midinbin biex ikollu l-faraġġ fid-dwejja, il-fejqan fil-mart u l-qawwa tal-ħelsien fil-ħtieġa. Għaliex hi ħilsa mid-dnub u twassal lill-ulieda biex jiġġieldu b'ħeġġa qawwija kontra dnub. U hemm bżonn nerġgħu ngħidu li dan il-ħelsien mid-dnub u l-ħażen huwa meħtieġ qabel kull tiġdid tal-ħajja nisranija. L-eżempju tal-Qdusija iħeġġeġ lill-insara biex jollu għajnejhom lejn Marija li tiddi quddiem il-ġemgħa tal-magħżulin bħala mudell tal-virtù. Il-virtujiet tal-om isejnu wkoll lill-ulied li bil-qawwa jħarsu lejn l-eżempju tagħha biex jimxu fuqu fil-ħajja tagħhom. Dan l-iżvilupp fil-virtujiet jidher bħala riżultat u frott misjur ta' dik il-ħeġġa pastorali li toħroġ mill-qima lejn il-Verġni Mbierka. Il-qima lejn il-mulej issir għall-insara okkażjoni biex jikbru fil-grazzja ta' Alla li huwa l-aħħar skop ta' kull ħidma pastorali.
għaliex ma jistax ikun li wieħed ifaħħar lil mimlija bil-grazzja bla ma jfaħħar fl-istess ħin il-grazzja ta' Alla fih, jew il-ħbiberija ma' Alla, l-għaqda miegħu, il-qagħda tal-Ispirtu fih. Din il-grazzja ta' Alla timla lil bniedem kollu kemmu u tagħmlu xhieda tal-iben t'Alla. Tagħmlu xbija tal-iben t'Alla. Il-Knisja Kattolika monija mill-esperjenza ta' bosta snin tara fid-devozzjoni lejn il-Verġni għajnuna qawwija għal bnedmin fil-mixja tagħhom lejn il-milja tagħhom. Il-Verġni Marija fid-dawl tal-ġrajiet tal-Evanġelju u minħabba il-fatt li ġa qiegħda fil-belt ta' Alla toffri dera ċara u kelma ta' kuraġġ għal bnedmin ta' żmienna li ħafna drabi ikunu mafusin bin-niket u t-tama, melubin mill-limiti tagħhom, mifnija minn xewqat bla qatt, imħawdin f'ruħhom u f'qalbhom maqsuma, moħħhom inċert minħabba l-ħsieb tal-mewt, mafusin għax iħossuhom weħedhom waqt li jridu jingħaqdu ma' ħaddieħor, vittmi tad-dispjaċir u tal-għali. Marija turi r-rebħa tat-tama fuq in-niket, tal-għaqda fuq is-solitudni, tal-paċi fuq it-taqlib, tal-ferħ u s-sabiħ fuq id-dwejja u d-dispjaċir, tal-eternità fuq din l-art, tal-ħajja fuq il-mewt. U x'titlob minna ulieda din l-om għajnuna tal-insara? Ejdu r-rużarju, ejdu r-rużarju, ejdu r-rużarju. Din is-sentenza li Marija tenniet kull darba li deret fuq din l-art tibqa' tidwi tul is-snin għaliex bħal donnu għadna ma kkuntentajniex. Jekk hi titlob minna propju din l-istess talba kull darba, mela x'qawwa hemm fiha? Intemmen fil-qawwa tar-rużarju li jitalba ma' Marija? Jekk iva, mela xieraq li titloba fuq bażi regolari. Illum għaw ħafna għajnuniet biex wieħed jitlob ir-rużarju. Tistgħu tużaw ir-radju, televiżjoni, YouTube channels b'videos, issibu ħafna għajnuniet. Huwa biss jiddependi minnek, minni li nażlu li nagħmlu dan. Din li ġejja hija talba lil Marija għajnuna tal-insara. U Marija għajnuna tal-insara, ħadd ma resaq lejk, talbek u int ma smajtx it-talba tiegħu. Jiena serv umli tiegħek, mimlija fiduċja, lejk nirrikolli, f'riġlejk nintefa', fi ħdanek nintelaq, u b'qalb devota u niedma lilek nitlob. Om ta' Ġesu, jiena żgura li meta jasal il-waqt tisma' talbi u tatini dak li qed nitolbok f'ġieħ Ġesu innifsu. Amen.